Grupp li jirrappreżenta aġenti Maltin għal kumpaniji liċenzjati tal-cryptocurrency xejjen allegazzjonijiet f'rapport ippubblikat fuq is-Sunday Times of Malta li qajjem tħassib li Malta għandha sorveljanza laxka fuq l-iskambju ta' biljuni ta' euro fi cryptocurrency. It-taqsima fi dan il-Kamra tal-Kummerċ Maltija qalet li dan l-artiklu huwa totalment skorrett kemm fil-fatti u fis-sustanza u notat il-ħidma tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji b'mod partikolari fl-aħħar 3 snin meta ħadmet bla waqfien biex tiżgura li fi żmien ta' rivoluzzjoni finanzjarja mimli opportunitajiet li żvilupp ta' ambjent sigur u regolat għall-operaturi u kull min jagħmel użu mis-sistema jingħata priorità. L-aġenti fi dan it-taqsima notaw kif l-MFSA issegwi b'mod estensiv dak li jwettqu l-operaturi fis-settur b'ispezzjonijiet regolari u mekkaniżmu li jiżgura supervizjoni kontinwa ta' dak li jkun qed jiġri. Qalu li r-rapport tat-Times qed jagħti l-impressjoni li s-settur mhux regolat meta din mhix riflessjoni tar-realtà u ma tagħmilx ġustizzja max-xogħol u l-isforzi li qegħdin isiru mill-istess aġenti u l-MFSA. Wara tħul ta' liġi ġdida f'Novembru tal-2018, Malta bdiet toffri perjodu transitorju ta' sena lil kumpaniji tal-kripto li kienu diġà qed joperaw f'pajjiżna biex jirregolaw ruhom. Uffiċjali f'waħda mill-kumpaniji saħansitra qal li regolamenti fis-settur ta' Malta huma effettivi immens fil-ġlieda kontra l-kriminalità u l-ħasil tal-flus.